Preview. Preview. Lejla tajba l-kulħadd, speċjalment il dawk li hum Milanisti. Ma tantx hija lejla tajba wara l-logħba diżastruża, speċjalment fit-tieni ħaf li għamilna l-bieraħ. Naħseb wara l-bieraħ iktar ikomplu juru l-affarijiet biċ-ċar illi Stefano Pioli tillet id-dressing room kompletament. U qed juri biċ-ċar u qed ngħidlek għaliex faċli tinduna. Il-plejers mhux jilagħbu għall-qalbhom. U naħseb mill-injuries li kien hemm u mir-riżultati li ġew tinduna li Pioli għamel iż-żmien tiegħu. Pioli tajjeb illi ngħidu ħalli nerġa' mmur lura l-2019 meta ħa tim mingħand l-ex coach Marco Giampaolo fejn konna qegħdin fil-11 post u spiċċa fis-sitt post fl-Ewropa fl-aħħar tal-2020 fil-21 ġiet tieni fit-22 ħallik u sa oħra wassalna semi-final taċ-Champions League li eliminawna ir-rivali Ateni Inter. Però għalkemm naħseb on the whole ma kellux karriera ħażin, però naħseb illi sem kien kapaċi jasal. Mhuwiex coach ta' livell illi jikkompeti f'kompetizzjonijiet Ewropew. U ħan nispjega għal xiex, mela. Irridu ngħidu s-sena l-oħra kien kollu mertu tiegħu li wasalna semi-final ta' Champions League. Kien kollu mertu tiegħu. Għaliex ma kellux tim biex jilab u dis-sena minn bdiet intelligenza ġdida nirreferi għal Kardinali, Furlani u Monxada f'dawlu proġett ta' 130 miljun. Għandu 130 miljun fidu bil-plejers li nxtraw. Issa x'ġara? Nofshom weġġaw. Mhux nofshom kważi kollha għaddew minn injury. U r-riżultati mhux qed jiġu. Eżempju bħal bieraħ, Loftus-Cheek qal illi ma jistax jifhem fejn il-pożizzjoni tiegħu. Issa Loftus-Cheek qal min naħseb fil-PSG kontra l-PSG għamel logħba waħda għala Ruud Gullit. Però il-bieraħ qala ċara li le mhux qed isib postu. Theo Hernandez ma kienx postu. Fl-ewwel taqsima ħalli ndur naqa' fuq il-logħba. Fl-ewwel taqsima nemmen illi ma konniex daqshekk ħażin daqs it-tieni. Krejna ċans tal-bidu ta' ġiru u kellna fejn ukoll niskurjaw anka ċans ta' Fik Tomori u mbagħad ġie gowl li konna lucky deviation ta' Fikayo Tomori li spiċċa wara Mike Maignan u mbagħad qabel l-ewwel taqsima qlajna l-gowl reġistrejna mill-ewwel u ġibna draw. U kien hemm l-Aziz Charles de Catelier li falla ġiex chances ta' barra minn hawn. Irridu ngħidu l-verità Alla ħares il-bieraħ labs Kamaka. Alla ħares għax kieku naħseb kienu jiftħu l-vantaġġ tajjeb ta' xi plejt nejju ta' b'xejn kmieni fl-ewwel taqsima. Però trid tirrifletti fuq li ġara ma tistax toqgħod tgħid ta' xekk u għax hekk. Għalaqna lew taqsim wieħed ġiru li daħal wara l-ġiex karti sospiż ġiex sospensjonijiet għamel xogħlu. Għamel xogħlu ġab idru. Bdejna t-tieni taqsima reġa' skurja Lukman illi naħseb il-bieraħ bla dubju ta' xejn
kien il-man of the match u naħseb għal-kemm l-aħħar gowl ta' Muriel per nemmen il-3 punti li ħadu l-Atalanta huwa kollu mertu ta' Lukman. Min taħla assist Charles De Catelar. Suppost, ba Charles De Catelar kien hemm Calabria. Il-biraħ l-logħba tiegħu kienet. Kien hemm Calabria min kienet jimmarkaħ Chukwueze. Umbatta kloġġi fid-dej Lukman u spara fix-xibka. U mbagħad ħadu kważi sa 80 minuta ħadu l-kontroll tal-partita. Bħalma ġara f'logħbiet oħra. Jiġifieri ħaġa li ma tranġat assolutament xejn. Fi 80 minuta jidħol Jovic u jġib id-draw. Jiġifieri bir-rispett kollu. Jovic għalkemm sab ix-xibka daw l-aħħar ġiex logħbiet, però biskur Jovic is-sitwazzjoni xejn misabiħa l-aħwata. Is-sitwazzjoni misabiħa xejn. Bil-iskurja Jovic. Bassist ta' Pulisic il-bieraħ naħseb l-unika ġiex players li għamlu xogħolhom tlieta ma' Njannu Pulisic li labu logħba sħiħa li taw qalbhom. U ġiru, ovvjament, ma tistax nispjera li f'Jannar issa qed joqrob Jannar ninvestu fi striker biċ-Ċiċri ħalli nkunna iktar pulit matul il-programm ħanuża ma biċ-Ċiċri ma naqax ġo livell baxx. Għaliex hija għax naħseb jekk sar investiment ta' 130 miljun, jekk ikolli maqdar l-investiment ta' 130 miljun, l-iktar ħaġa li għandna bżonn ma ġibniex li huwa striker. Ma tistax tibqa' bġiru illi nemmel li postu fil-mjan għaliex jgħin jaqqat l-isħabu però ma rridux ninsew ħaġa. 37 sena l-aħwa. Nittama li Jonathan David ikun l-attakkantana li bħalissa huwa wieħed mit-top scorers tal-il huwa Kanadiż li hemm bżonnu fit-tim. Però naħseb illi min kif milli qed jinformaw minn Milan nemmen il-nalli erba' wara l-logħba ta' Newcastle ħadd ittieħed deċiżjoni dwar il-futur ta' Stefano Pioli. Jiena naħseb illi wara it-3 punti mitlufa ma' Lecce naħseb li dik kellha tkun l-aħħar logħba. Però l-bieraħ għalkemm niddejjaq nitkellem hekk, ħanitkellem xi ħaġa favur ir-rivali tagħna li kienu l-Atalanta. Tara tim li verament rrid 3 punti. Jiġifieri mhux taqgħu toqgħod xina taqqa' terġa' tqum daqqa oħra u taqa' biex imbagħad fl-aħħar wasal it-tielet gowl ta' Muriel illi fil-bidu tal-2019 kien viċin li jingħaqad ma' Milan u mbagħad spiċċa ma' Fiorentina mbagħad spiċċa ma' Atalanta. Ħasra għax huwa plejer lu wkoll hemm bżonnu. Imma tara qalb ta' tim li baqa' jissaħħan minuta aħna x'in ġibna draw. Tim li kellu budget minimu u ma ġibx it-3 punti. Kull darba li qabel nkun logħba ta' Champions League ma nistgħux nibqgħu sejrin hekk. Qabel logħba ta' Champions League il-bieraħ lejgħu jinfit Pjola għażel li ma jniżlux ma tistax ma tniżlux. Hija tfrit kull ma tiġix mal-ewwel erba'. Ma tistax tirraġuna hekk. Issa jmissna ma' Newcastle li onestament naħseb f'din is-sitwazzjoni jekk ngħaddu. Però jekk għandna ma nitlux mal-aħħar 16 nispjera ma tux l-Ewropa League. Għax imbagħad nibdew nlagħbu l-ħamis u ikonna iktar logħob viċin ta' xulxin. Dik ukoll tirrifletti l-għajja fuq il-players. Ġifieri naħseb l-aħjar jekk m'għandux l-aħjar soluzzjoni hija illi ninqalgħu. U mbagħad għandna logħba kontra Monza fl-eluq il-124 sena ta' Milan nittama l-anniversarju ma jkunx wieħed iswed. U tajjeb nafu li jiena ħankun hemm, ġifieri ma nixtieqx niġi lura b'xejn, nixtieq imqarri 3 punti. Li jidher li Davide Calabria ħajkun sospiż wara fawl bla sens li jagħmel il-bieraħ fuq Lukman. Però biex nagħlaq wara l-logħba tal-bieraħ hemm bżonn l-intelligenza
teżamina u tistudja sew issa li resqin lejn il-miliet illi għandna xi waqfiet ukoll ħabba l-miliet però hemm bżonn l-intelligenza tanalizza u tistudja sew x'hemm bżonn li jsir. S'issa din disa punti mill-ewwel post. Huma ħafna u mhumiex għax jaf l-Inter jaf jiġihom xahar ħażin għalkemm bil-mod li qed jilagħbu bit-tim li huma qegħdin u bir-ritmu li qed jilagħbu illi għalkemm huma r-rivali qed tinżalhom il-kappella l-mod kif qegħdin jilagħbu bħalissa. Però ovvjament dejjem tista' iddur il-folja. Nittama li jmissna fl-Italja jmissna Monza, Salernitana u Sassuolo. Hemm bżonn nġibu daw id-9 punti. U ngħid għaliex jekk infallu logħba u niġu 12 punti u 10 punti hemmhekk bażikament ikunu barra mill-iskudetto. Niġġieldu għat-tielet post. Għax biex imbagħad ifallu lek 4 logħbiet l-ewwel hemm. Ukoll hija miraklu speċjalment l-Inter u l-Juventus tinżalhom il-kappell ukoll m'għamlux xi akkwisti kbar però din jiġġieldu għall-kampjonat. U l-aħħar ħaġa li ta' diżappunt ieħor hija tim li nefaq 130 miljun naħseb mhux naħseb huwa l-iktar tim nefaq flus fl-Italja illi biex nitlu Champions League ġejna niddependu minn ħadd ieħor. Kemm nispjega din? Mela, bħalissa din Borussia illi l-grupp lesti għal PSG u Milan u Newcastle bl-istess punti. Mela, biex jgħaddu Milan xerid jiġri, ovvjament, rebħa ma' Newcastle bil-fors. Rebħa ma' Newcastle bil-fors. Issa, jekk il-Milan jirbħu ma' Newcastle u l-Borussia jirbħu l-PSG, il-Milan tgħadda għal mal-aħħar 16. Bidro bej Borussia u PSG jistgħu il-Milan jiskudjaw 8 ma' Newcastle jgħaddu il-PSG li 99.9% hekk ħajjiġri. Għaliex il-Borussia Dortmund tgħaddew mhumiex ħajtilfu l-ewwel post, jiġifieri nemmen illi mhux ħajinżlu b'xi tim biex jelliminaw il-PSG sakemm ma jkunux idu jelliminaw lil PSG, però ma tistax tgħid x'jista' jiġri. Jiena dak kien kollox minn naħa tiegħi nerġa' magħkom nhar il-ħadd. Jidher illi għandna wkoll xi messaġġi. Naraw naqra. Mela 4 snin ta' Pjol, Brady Buġeja 4 snin ta' Pjoli. Saħħa u grazzi. Iva, naqbel, naħseb, u t-teglu grazzi għaliex ovvjament ma tista' tgħid xejn, speċjalment ma rebaħ skudetto b'tim li ma kienx favori tosta oħra wasal għas-semi-final bl-istess kważi bl-istess tim. Ġifieri naħseb illi għamel iktar minn dak li kien mistenni minnu, però semmek naslu. Kumment ieħor, Klomar Brinkat, Pjoli żmienu għamlu. Iva l-istess bażikament ta' Brady Buġeja, Iva naqbel Pjoli żmienu għamlu. U Marilise Jean-Pierre ċantar alla ħares ngħaddu għax naqgħu ċajt aktar sieħbi. Punt interessanti ħafna. Mela, jiena mhux ħanejt alla ħares ngħaddu, ma naqbilx hekk, anzi nixtieq illi ngħaddu. Għaliex nemmen il jekk inta del mal-aħħar 16 il-players iktar ikollhom ħeġġa u moral biex jilabu fil-Champions League, għax jekk inti player għandu interess li ma ieħor, il-Champions League juri iktar xikun jaf. Però jiena naħseb li alla ħares jekk m'għandniex ngħadu nemmen illi m'għandniex niġu tjat fil-grupp biex nagħmlu Europa League u kif ġa spjegajt il-lok tal-kampjonat u tal-Europa League ikunu eqreb. Jiena dak kien kollox minn naħa tiegħi, grazzi tal-li kontu magħna, nistedinkom tibqa' magħna wara l-iklami bil-ħabib tagħna Kerċ Kembri illi bażikament jiena hu qegħdin fl-istess silma warajna Oliver Xikluna li qegħdin kollha kemm aħna fl-istess silma wara l-bira ħarsna l-ġemmeluba minn Aston Villa bl-iskort u xejn. Dak kien kollox minn naħa tiegħi illi tajjeb niltaqgħu l-ħamis li ġej. Iwa, ciao. Wasal elu żmien ommok missilek
jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Nilqakom miegħi Kert, l-YouTuber ta' Arsa, programmi għal Mixzone, fejn magħkom ħankun qed nitkellem u niddiskuti dwar il-logħba tal-bieraħ it-tieni telfa tal-istaġun bejn Aston Villa u Arsenal. Bħala formazzjoni ħriġna l-16 apparti Kivior li beda mal-Lutin u l-bieraħ Labzinċenko. Nistgħu nifhmu għaliex Arteta beda bil-formazzjoni oħra mal-Lutin għax Lutin huwa tim li jiskrafa minn corners għallu content players twal u fiżiċi biex tibru ma taqlax għod, pero ma ħadmitx għax Lutin ruħat jaf xamlu mill corners u l-bieraħ diġida Labzinċenko kien jaf li l-Aston Villa tim tattikament verament bravu huwa tim li jħobb jattakka ħafna wkoll huwa tim li jaf jattakka sew ukoll ġifieri għandu players ukoll kapaċi u nemmen il-players Labzinċenko u kun dak il-maestru bil-ballun li jiddereġi u jikmanda l-lob fl-offsi ground għax kwa def kemm Zinchenko huwa differenti minn Kivior u jilab mod iktar inverted għal build-up play ukoll biex tkun tista' tkompli u tilab il-lob kemm jista' jkun minn nofs. Ma l-ewwel ħaf fl-opinjoni tiegħi ġenerali fl-opinjoni tiegħi nemmen li l-aħjar timtilef. Ma rridx noqgħod nidħol fil-deċiżjoni tal-VAR u referees għax nista' nagħmel soda nitkellem. Biss però dawn l-iżbalji mhux aċċettabbli iktar. Però apparti dawn l-iżbalji fl-opinjoni tiegħi ma tistax tfalli dawk iċ-chances ukoll. Meta l-lob jibda jurik ukoll jiswa li ma jrix il-ballun illum li jidħol biss però meta tibda dawk iċ-ċans tibda tistidina li titla' fil-partita u hekk ġara. Rajna Martinez li salva Aston Villa kemm il-darba. Odegaard minn taħt il-lasta minnaħa ta' Martinez kien komdu għalli deħ biex jilqa' jaħtaf il-ballun. Għana xutta Odegaard ukoll li għadda kemm barra, xutta Jesus kien angolat biss però kien faċli Martinez. Nemmen li konna kompatti, bena labu ħafna oli, bena kunu iktar fil-naħa tagħhom. Fil-fatt kien iktar xineras fil-aħħar tat kwarti tal-pitch fil-tat quarter tagħhom ukoll. Saka Martinelli kienu l-iktar wingers li ġew li kellhom taċis fuq il-ballun u ħad jaf li dik il-logħba tagħna. Aston Villa ddefendew verament tajjeb. Għadni qatt ma ngħid l-Aston Villa ibagħtu daqshekk dan l-istaġun kif batew il-bieraħ għal mod ta' kif bejna nagħmlu aħna. Għax l-Aston Villa anke fid-drota mal-Bournemouth il-kontrolli ġew is-sena xibja kellhom 14 rebħa telfa waħda u draw. Kulħadd jaf li wkoll ma kienx haqqhom jiġu draw. Ġiet kif ġiet il-logħba dakinhar, però l-bieraħ żgur fl-opinjoni tiegħi ir-riżultat huwa giddib u kellhom joħorġu b'xejn punti jew ngħidu forsi draw, kulħadd jaf dak il-gowl tal-aħħar għajem kontroversja sħiħa fl-opinjoni tiegħi ballum l-ewwel misma' jdej cash u mbagħad ma sidera Havertz u qmes għal-idejh u r-referi diġà handball fuq Havertz l-ewwel.
Kellna penalty ċar fuq Jesus ukoll. Liverpool kellu wieħed l-istess azzjoni kontrihom u aħna kellna penalty wkoll l-istess azzjoni però ma taħx. Dak Luis Luis li xut Jesus kienet fl-arja wkoll ġieli kien zbilanċjat żgur li Jesus kien ħajaqa bla dubju. Arteta ħallhom fil-meta intervistaw għal-logħba x'jaħseb fil-VAR hekk u kien għadha li kien sospiż u joqgħod attent kif jitkellem u jirrispondi. U ħallhom I prefer not to speak. So għamel ħafna supporters bħal illum kienu ġejn dawn id-deċiżjonijiet żgur li kien iktar minn il-partita. Hija telfa li talmu minnha fl-opinjoni tiegħi dak il-ħajra fil-futbol li labna l-bieraħ ftit timijiet kapaċi jagħmlu kif għamlu Aston Villa, jieħdu 3 punti massimi mill-logħba. Forsi jekk hemm tim ieħor li kapaċi jagħmel huwa Liverpool, probably ovvjament il-City, però City ġa l-baħnilhom dis-sena. Ma nemmix li għodimit li kapaċi uqfu dak il-high tempo ta' futbol li għadna l-bieraħ. Aston Villa bieraħ għalajnihom verament deep ħafna. Dak li su kamera sadej ġew flet ma' difiża ħafna drabi. Dawk il-passi intelligenti wkoll ta' Zinchenko kif ġant fl-ewwel il-mod ta' il-pożizzjoni jilagħbu kif il-logħba tiegħu kif jilagħbu kemm tagħmel differenza. Rajt f'dawk il-ballen fiċċja niżam Martinelli għaljeżu għal Saka kemm il-darba ġew mill-angli verament perikolużi u stajna sfruttajna. Għalher? Zawni. Rajna wkoll logħba oħra kbira minn ta' Kai Havertz. Kai Havertz il-bieraħ fl-opinjoni tiegħi kienet mill-Havertz fil-pitch reġa'. Nemmel qed juri l-kwalitajiet tiegħu ta' kif verament irid jagħda l-plejer. Kellu menta differenti l-bieraħ, rebbaħ ħafna balen, ġera bil-ballun, ħoloq spazji għal sħabu, ħoloq ukoll ċertu attakki. Rice kellu partit oħra verament tajba, Saka Martin Jesus l-istess. Ma naħseb il-bieraħ li plejer fl-opinjoni li kien xejki forsi tista' tgħid kien Ben White u ma tantx kien daqshekk involut f'azzjonijiet biss però defensively kien verament kawt ħafna, intelligenti, kalm, biss però meta ġiġ nattakkaw beda jaġġel kultant dak x'naħseb jien. Nemmen li n-nejda għandna bżonn dak li striker number 9 pur, ma sax kif tfalli dawk il-chances għax żgur li ħadd iġi kontrik il-ħaġa. Meta l-ballun jgħidlek le l-lok b'dejorik li m'intix qed tiskur jagħmel stana n-nasatax bejna nfallu chances. Ma tistax minn taħt il-lasta tfa' ballun barra laqqas u Odegaard il-bieraħ kellu 3 chances l-istess li tfa' ballun barra. Żgur li se tagħmel aħjar minn hekk. Biss però bl-Juvent waqaf ftit jgħidu fuq ta' siġra xorta. Ġew ħafna sħabi ħabdu mej fuq l-Juvent. Jien il-Juvent nitfgħu għax kienu qalulna sena l-oħra l-Arsenal l-ewwel post. Jisek qed tgħid hemm il-Juvent fuq siġra ħadd ma jaf kif tara imma taf li ħajaqa' bekk inħobb nitfgħu kull jara huwa friendly jara post tiegħi jaf li ħobda lill-Juvent. Il-ġimgħa d-dieħla għandna logħba ma' Brighton, logħba oħra diffiċli home. Brighton qed jaf li qegħdin minn fażi mhux ħażin bħalissa, għandhom rekord tajb ġol-Emirates ukoll. Waqt niktar timiet li jirpendu ġol-Emirates huma City. Hija statistika li fejha turi li jridu nkissruh dan rekord. Nemmel li għandna biex, nemmel li kapaċi kif ġajet. Ftit timijiet nemmel li jekk nuru dak it-tempo dak il-lob li labna l-bieraħ, ftit timijiet kapaċi waqfuna.
Biss issa rridu nistennew naraw se jiġi ġimgħa d-dieħla. Il-lig baqalu, madhom kampjonat miftuħ beraħ, diffiċli biex tiġri biha kampjonat kifiet din kollha close. Però l-emmel il-lig ħajntrebaħ b'ċertu deċiżjoni tal-VAR u referees għax nuru li aħna għad mill-aqwa timizlijem u xorta ċertu deċiżjonijiet jiġu kontrina li jfottulek il-punti u jfottulek il-ċans li terġa' tirkuprom titla' fl-qċa ta' klassifika. Biss issa nistennew naraw se jiġri ġimgħa d-dieħla. Grazzi dak inkorx minn naħa tiegħi, naddu għar-riklami, kif niġu lura mir-riklami ħanisimgħu l-Oliver Scicluna bl-analiżi tiegħu bejn Manchester United u Bournemouth. Grazzi. Ngħidu għal-aħħar waħda minn Game Breaker, jekk tixtru rigal tal-minit minn għandhom u tħalluh fl-istabbiliment tagħhom ġewwa bil-Kirkara, ejjew nhar 23 u 24 ta' Diċembru li ġej fl-istess ħanut u ser ikun ħadd iżjed minn Santa Claus li ser ikun qed jagħti rigal tal-miliet lin-nies tagħkom. Mela d-darba għamlu tmani xtru rigal minn Game Breaker u mbagħad ħallu f'idej l-istaff qabbli tagħhom biex jagħtukom esperjenza unika għal matul dan is-żmien tal-miliet li ġej. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Nselmilkom jiena Oliver Scicluna, tilqakom miegħi biex nanalizzaw il-logħba ta' Manchester United kontra it-tim ta' Bournemouth. Jiena nkompli fuq il-kollegi tiegħi li kienu qed jitkellmu dwar it-timijiet li jżommu magħhom it-tim ta' Milan u it-tim ta' Arsenal li tnejn li huma sfaw melgħuba fil-partita tal-bieraħ. Sfortunatament, mhux ħankun preżuntus jiena bħala supporter tal-United u nqabbel l-tim ta' United ma' tim tal-Arsenal speċjalment. U laqqas biss ma nipprova qablu ma' tim tal-Milan. Irridu nżommu saqajna bħala klabb, bħala tim li tim ta' Manchester fil-punt bħalissa għandu biss l-isem ta' Manchester United. Pero fl-istorja kemm il-inżom ma' tim ta' Manchester għal daw l-aħħar il-fuq minn 30 sena qatt ma niftakar tim daqshekk f'qajjar mingħajr motivazzjoni u mingħajr idejat. Xi ħaġa li orkit li naqra għajnejja wkoll waqt li bdejt nara xi statistiċi wara l-logħba tal-bieraħ kienet il-fatt li Manchester United apparti li strikers fl-opinjoni tiegħi ma isu m'hemmx għax jiena Martial ma nqisux striker ta' tim ta' Manchester United. U sfortunatament Højlund għadu jisu għal xi raġuni jien fl-opinjoni tiegħi anki għax mhux isib tant għajnuna minnant il-kollegi tiegħu mhux qed iħalli impatt fit-tim fejn jidħol goal scoring. Però naqbes fuq il-statistika li orkit li ftitajni hija li l-United fl-aħħar lobiet, ġifieri fil-bidu ta' dan il-season sissa, kellhom
43 xut fil-lasta. Minnhom daw 18 biss irnexxielhom isibu il-xibka. Xi ħaġa li qed turi logħba wara logħba il-fatt li bħala ball possession il-United anke fil-logħba ta' Bermit tal-bieraħ il-ball possession kienet hemm għal-United xuttijiet mhux kollha fil-kaxxa. Kellna ħafna iżjed mit-tim ta' Bermit, imma dak li huwa il-fatt li biftit xuttijiet li lasta Bermit lill-United kisruhom. 3 goals fl-opinjoni tiegħi li setgħu jiġu ttekiljati b'mod iżjed wajs mit-tim ta' Manchester, però t-tim ta' Manchester bħalissa huwa kollox imbarra wajs fl-opinjoni tiegħi. Jiddispjaċini nagħmel din il-kritika kollha lejn it-tim ta' Manchester United, imma jiena bħala supporter u I am sure li supporters ta' Manchester United għandhom l-istess feeling tiegħi it-tim ta' Manchester il-players ma jiġirux lil dik l-arma tal-gear li jelbsu. Jiena mhux ħanoqgħod iwaħħal f'Ten Hag, jiġifieri għax ħafna minn nies inkluż supporters tal-Manchester United joqogħdu jġibu l-argument li aħjar inbidlu l-coach. U hemm ħafna spekulazzjonijiet li ħajinbidel il-coach li forsi jitkeċċa wkoll wara l-logħba ta' Liverpool. Jiena ma naqbilx li jinbidel il-coach at this point in time. Hekk rajna kemm minn du spiċċat l-era ta' Ferguson, kull darba li inbidel coach minn pjan. Inbidel coach minn pjan li rriżulta f'suq ta' trasferiment fażul wieħed wara li ieħor fl-aħħar 10 snin. Infejja għax aħna ngħidu Glazers u mhux Glazers, però Glazers nefqu ħafna flus, ġifieri fis-suq ta' trasferimenti, noqogħdu naraw il-players li xraw biss ma jiswewx dawk il-flejjes li nxtraw bihom. Ġifieri jiena meta nħares lej players bħal Varane l-lum il-ġurnata bil-kemm qed naraw jilgħab. Għandek il-Malasja li laqqas xrajni ħis-season li għadda bida bil-kemm naraw jilgħab. Il-Lisandro Martinez għamel season tajjeb vera ma bl-inġeri ilu barra mill-logħba ukoll. Casemiro l-istess. Anthony min ifaħru jiena għalija jiddispjaċini Anthony mhix player ta' Manchester United fl-opinjoni tiegħi. U mbagħad għandek il-players aħna jridna nkeċċuhom das-sajf. Jiġifieri dejjem insemmihom il-Maguire, il-McTominay li huma players speċjalment Maguire li qed isalvana f'dawn il-logħba. U xi ħaġa li qatt ma fimt kif De Gea warrabnieh biex ġibna lil Onana u Onana nafu x'issa x'għamel fl-aħħar logħbiet. U tqogħdux tiġu tgħiduli li Onana għax jagħmel 4 saves. Fl-aħħar mill-aħħar jiswa l-flus u għalhekk qiegħed fil-lesta biex jagħmel is-saves. Il-beraħ jiena vera t-tim ta' Bermit qed jagħmlu silent revolution fl-opinjoni tiegħi għax fl-aħħar 5 logħbiet daw rebħuhom kollha barra waħda kontra l-Aston Villa li l-Aston Villa għaddejjin vera tajba. Imma tiġi tgħidli jiġifieri Manchester United f'logħba bħal dik ma tarhom mitellaw l-attakki bl-istess metodu ta' kull logħba ta' qabel ma jirnexxilhomx jinfiltraw id-difiża tat-tim oppost il-każ tal-bieraħ id-difiża ta' Bermit u dak jirriżulta f'nuqqas ta' dejat kif jibnu attakk u at the end of the day kif jiskurjaw, kif isibu x-xibka. Xi ħaġa diżappuntanti għall-aħħar. Jiena ma nafx kif se jiżvolġu l-affarijiet. Ġifieri issa imiss il-logħba kontra Liverpool, il-logħb li ġej mhux faċli xejn, jiġifieri għax għandna wkoll kontra l-Aston Villa din il-ġimgħa nhar it-tlieta kontra Bayern Munich. Jiena fl-opinjoni tiegħi aħjar jinqalgħu miċ-Champions League it-tim ta' Manchester u ma jitlux fl-Europa Cup, jiġifieri aħjar issa jintefgħu fuq il-lig mhux għax ħajjeħdu l-lig imma l-inqas jiġġieldu
l-ewwel 4 postijiet. Nittama li l-biċċa saga li l-għaddejja fuq minn sena issa tal-bieħ tal-klabb forsi tibda tingħalaq biċċa għal fatt li ilu għal dawn l-aħħar ġimgħa tista' jissemma Jim Ratcliffe li se jixtri l-25% tal-klabb. U forsi hemmhekk tibda tinbidel ukoll id-diriġenza tal-klabb, forsi nerġgħu nsibu ruħna fi triqitna li jinbena tim sura ta' nies, tim li kapaċi jikkompeti, tim mimli motivazzjoni. Mhix tara il-plejers tat-tim ta' Manchester laqqas jiġġieldu għall-ballun. Jiġifieri jiena bħala supporter vera ninsab diżappuntat li nara plejers b'dawk il-pagi ta' dawk kull ġimgħa ma jiġġieldux għall-ballun. U mhux qed insemmi, mhux qed nirreferi għal xi Maguire, għax Maguire nerġa' ngħid forsi qed nidher li jiena xi fan ta' Maguire imma il-fatti juru fihom infushom. Issa naraw kontra l-logħba ta' Liverpool fl-opinjoni tiegħi sembagħtu ħafna apparti li Liverpool qegħdin Vienna tal-akka apparti li għandhom tim kompostu tim tajjeb, però l-bieraħ jiena fl-opinjoni tiegħi kontra Crystal Palace. Jiġifieri l-lak kien magħhom u Crystal Palace kellhom jitkeċċilhom plejer biex imbagħad Liverpool dawru l-iskor għal 2-1, però mingħajr il-xisbuħaw mingħajr Fernandes li huwa mutur f'nofs il-ground it-tim ta' Manchester fil-logħba kontra Liverpool se jkun qed ibagħti ħafna. Ħanara naqra l-messaġġi wkoll għax qed nipprova nfittxhom. Iva għandna messaġġ minn Antonello kemm tkeċċi u mbagħad McTominay qed ikun wieħed mill-aqwa players li għandkom bħalissa. Iva, fil-fatt McTominay huwa player li nżomm mal-Manchester United għal snin twal. Ħossni qed nara player ta' żmien Gary Neville, Scholes, Giggs, dik l-adrenalina li jilgħab u li jirbaħ għall-arma. Dik ftit players hemm fit-tim ta' Manchester li jagħmluha, il-bqija kollha jilagħbu naħseb għall-good biss. Messaġġ ieħor mingħand il-ħabib tiegħi Brady, Proset Oliver, qed titkellem tajjeb ħafna, l-Ewropa hija introjtu għall-klabb u anke ħabba l-Pride. United ma jixraqilhomx li jkunu barra minn kull tazza Ewropea fi stadju bikri. Naqbel miegħek Brady jiena fuq il-fatt li Manchester United għandhom ikunu fil-Champions League u għandhom jgħaddu mill-gruppi u għandhom ikunu wieħed mill-aqwa timijiet li jikkontestaw din it-tazza, però jiddispjaċini ngħid nippreferi ma nkunx fiha milli noqgħod nara t-tim ta' Manchester jaqaċċajt ma' timijiet li qed jippromettu bħalissa. Jiġifieri għalhekk bdejt dan il-kollegament li aħjar inżommu saqajna mal-art milli nippretendu li għax erbaħna Chelsea li Chelsea bħalissa huwa tim diżastruż nazzardanejt iżjed minn ta' Manchester tibda niġru bl-idea tagħna. It-tim ta' Manchester United huwa tim bħalissa medjokri. Jiena ħansel milkom, nixtieq qabel nagħlaq minn hawn nixtieq nirringrazzja l-sponsors tagħna li permezz tagħhom nkunu qed inwaslulkom daw l-aġġornamenti u dan il-programm lil Catalan, The Barber Room, Spaces u Game Breaker. Infakkarkom ukoll li dawn il-filmati tkunu tistgħu tidħlu tarawhom fil-YouTube channel tagħna. Issa minn hawn ftit ieħor ser ukoll nkunu qed intellaw ir-riżultati tal-Amateur League tas-Section A. Program li biss issa ikun għada fid-9 ma' Julian Grishti fejn se jkun qed janalizza l-logħba ta' Palace kontra Liverpool li fl-opinjoni tiegħi kellha tintrebaħ minn Crystal Palace u wkoll mbagħad ikun hemm Karl Parnis bil-logħba nkun qed janalizza l-logħba
ta' Roma kontra it-tim ta' Fiorentina. Grazzi lilkom tal-li segwejtuna u lejli tajjeb.